Dun Giuseb Sultana ta' 84 sena u Dun Giuseb Cini ta' 71 sena, it-tnejn mix-xara Għawdex, baqgħu jinżammu arrestati wara l-tresqu l-qorti ta' Għawdex akkużati b'abbuż u stupru fuq abbati minorenni. Sultana qed jiġi akkużat li bejn l-2003 u l-2005 abbuża sesswalment minn abbati li dak iż-żmien kellu bejn 8 u 9 snin. Min-naħa l-oħra l-pulizija akkużat lil Cini li fl-istess perjodu ikkommetta stupru fuq l-istess abbati. Fil-qorti preżeduta mill-Maġistrat Monica Vella xiet il-vittma f'kamra wara l-awla permezz ta' video conferencing peress li ġie meqjus bħala persuna vulnerabbli. Fl-ewwel seduta fil-konfront ta' Dun Giuseb Sultana, il-vittma qal li l-ewwel persuna li fetaħ qalbu magħha dwar dan l-allegat abbuż kien Dun Anton Tewma madwar sentejn ilu illum l-isqof ta' Għawdex. Wara fetaħ qalbu ma' assisawċi ieħor Fader Dominic Sultana li t-tnejn irreferowh għand Andrew Azzopardi mis-Safeguarding Commission tal-Knisja. Fix-xhieda l-vittma lilhom il-ġurnata jgħix l-Italja spjega kif Sultana allegatament kien idaħlu għal żewġ minuti f'konfessjonarju tal-qrar li besta bati fis-sagristija u hemmhekk fil-waqt li l-qassis kien ipoġġi bil-qiegħda jgħidlu biex joqgħod quddiemu. Imbikkem il-vittma qal li Dun Giuseb kien idaħħal idu minn taħt is-suttana jħollu il-buttuna tal-qalziet u jibda jmasturbaħ. Hawnhekk il-vittma qal kif is-saċerdot kien jgħeddu li se jkxef mal-ġenituri jew li se jmur l-infern, intqal li l-allegat abbuż seħħ ukoll fil-kamra tal-Arċipriet. Fix-xhieda ħareġ ukoll kif b'dawn l-affarijiet il-vittma qatt ma kellem lil ħadd, saħaq li dawn ħallu impatt fuq u la saħansitra qabad il-vizzju tax-xorb droga u anke prova jagħmel suwiċidju. Wara madwar tliet sigħat daħal fl-awla Dun Giuseb Cini fejn wara l-wieġeb mhux ħati bdiet tinstema' x-xhieda tal-vittma. Il-vittma beda jirrakkonta kif Dun Giuseb Cini darba minnhom ħadu d-dar tiegħu biex ikun jista' jurih xi mossi tar-wrestling. Hawnhekk il-vittma xiet kif fuq is-sufan Cini beda jmellislu xagħru taħ fl-xkun luminata. Minn hawn talbu biex imur fil-kamra tal-banju u x'inġi lura is-saġordot qallu jekk ħasir xidu u l-parti privata tiegħu. Il-vittma wieġeb li le, emozzjonat fix-xhieda qal li ħadu fil-kamra tal-banju ħasillu idu, neżżalu l-qalziet u daħħal il-parti privata tal-vittma f'ħalqu. Iżda fix-xhieda ħareġ ukoll li din ma kienx l-ewwel darba, hekk kif drabi oħra kien imur għalih fiċ-ċentru tal-vukazzjonijiet u jieħdu fil-kampanja fid-dawl dax-xemx bil-karozza. Hawnhekk kien jaqbadlu idu u jpoġġiha fuq il-parti privata tiegħu. Wara kull allegat abbuż is-saġerdot kien itih il-flus. Irrakkonta kif fatt minnhom Cini sforza ruħu fuqu u l-vittma beda jgħajjat u jibki bluġieħ. Il-vittma allega li Dun Giuseb Cini abbuża minn tfal minorenni oħra saħansitra wieħed minnhom għamel suwiċidju b'overdose. Iż-żewġ saċerdoti ħarġu mill-qorti akkumpanjati mill-prosekuturi. Intant Dun Giuseb Cini waqt li kien ħireġ mill-qorti qabad makturu beda jxejru lejn il-ġurnalisti preżenti fejn mistoqsijek jiddispjaċ jeħx wieġeb mintix tarani nibki